bl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U kif ngħidu bħallum il-miliet it-tajjeb lil kulħadd. San George preka għallimna żewġ talbiet osra imma profondi ħafna. Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok. Grazzi, Sinjur Alla, u aħfirli, Sinjur Alla. Aħna nammettu li għandna bżonn il-mulej biex jiseddaqna u jqawwina fl-imħabba, nirringrazzjawh tal-imħabbiet kollha tagħna u nitolbuh maħfra ta' kemm il-darba ma ħabbejniex. Kuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għaddibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti tija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Għat-talb u l-merti tal-Imqazza Verġni Marija, tal-Apostli San Pietru u San Pawl u tal-Qaddisin kollha. Alla ħanin li jista' kollox jagħtikom żmien ta' penitenza vera li tħalli frott kotran. Qalb dejjem sobina u ħerqana l-konverżjoni, perseveranza f'kull emil tajjeb. Jaħfrilkom dnubietkom u jwassalkom għal ħajja ta' dejjem.
nitolbu. U Alla mod tal-aġeb ħlaqt il-bniedem fil-kobor tiegħu. U b'aġeb akbar ġeddittu wara li waqa'. Għamel nissieħbu ma' Kristu fin-natura tiegħu ta' Alla. Kif hu oġbu jieħu sehem magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. U li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Kemm huma sbieħ fuq il-muntanji ir-riġlejn ta' min iħabbar il-bxara, ta' min ixandar islim, ta' min ħabbar ir-risq, ta' min ixandar is-salvazzjoni u jgħid lil Sion, Alla tiegħek isaltan. Isma' ħalajta, l-assisa tiegħek ollew leħinhom, il-koll flimkien jajtu bil-ferħ, għax raw bajnejhom lil mulej riġa lura f'Sion. Intom, ħerbiet ta' Ġerusalem, għajtu l-koll bil-ferħ, għax farraċ il-mulej il-poplu tiegħu, feda lil Ġerusalem. Kixef il-mulej id-drieħ tiegħu qaddis quddiem il-ġnus kollha, u raw it-truf kollha tal-art is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Il-kelma tal-mulej.
Bidu tal-ittra lil-Lut. Alla fl-modi kellem lill-missirijietna ħafna drabi u b'ħafna manieri permezz tal-profeti. Issa f'dan l-aħħar żmien huwa kellimna permezz ta' Ibnu li hu għamlu werriet ta' kollox u li bih ukoll għamel il-ħolqien. Hu liben li hu d-dija tal-glorja ta' Alla u xbija tal-essenza tiegħu u li jżomm id-dinja kollha bil-kelma setana tiegħu wara li naddafna minn dnubietna għad fuq il-lemin tal-kobor ta' Alla fil-għoli ta' smewwiet. U b'hekk sar daqshekk aqwa mill-anġli daqskemm wola minn tagħhom u l-isem li kiseb. Għax lil min mill-anġli qatt qal Alla, inti bni jiena llum nissiltek, jew jiena nkun missieru u jkun ibni. Imbagħad u jdaħħal lill-ibnu l-kbir fid-dinja jgħid ukoll ħajqimuh l-anġli kollha ta' Alla. Il-kelma tal-Mulej. Bidu tal-Evanġelju skont San Ġwan, glorja lilek. Fil-bidu kien il-Verb, u l-Verb kien ma' Alla, u l-Verb kien Alla. U kien fil-bidu ma' Alla. Kollox bih sar, u xejn ma sar mingħajru. Kull ma sar kellu l-ħajja fih, u l-ħajja kienet id-dawl tal-bnedmin. Id-dawl jiddi fid-dlam, imma d-dlam ma jelbux. Kien hemm raġel mibgħut minn Alla, jismu Ġwanni. Dan ġie bħala xut biex jixet għad-dawl, biex bih kulħadd jemmen. Ġwanni ma kienx id-dawl, imma ġie biex jixet għad-dawl, dak id-dawl veru li jdawwal kull bniedem huwa u ġej fid-dinja. Kien fid-dinja u d-dinja saret bih, imma d-dinja ma għarfitux. Ġie f'daru u n-niesu ma laqgħuhx. Imma lil dawk li laqgħuh tom is-seta li jsiru wlied Alla, dawk li jemmnu f'ismu, li twildu mhux mid-demm anqas mill-ġibda tal-ġisem u anqas mir-rieda tal-bnedmin, iżda minn Alla. U l-Verb sar bniedem u għammar fostna, u aħna rajna l-glorja tiegħu, il-glorja li għandu mill-missier bħala ibnu l-waħdini, mimli bil-grazzja u l-verità. Ġwanni taxxida fuqu meta għajjat u qal, dan u li għalih għedtilkom, jiġi warajja
imma hu aqwa minni għax kien minn qabli. Għax mill-milja tiegħu aħna l-koll ħadna grazzja fuq grazzja. Alla ta' liġi permezz ta' Mosè, imma l-grazzja u l-verità seħħu permezz ta' Ġesu Kristu. Lill-Alla għadu ħadd ma rah, imma rafulna l-iben il-waħdini ta' Alla li hu fih dan il-missier. Il-kelma tal-mulej. Dawl, ħajja, grazzja. Daw kollha huma kliem eżis li il-bidu tal-Evanġelju skont San Ġwan li għadna kemm smajna jirrepeti kemm il-darba. Donnu qiegħed jirrispondi għal aċċ profond li hemm fil-qalb ta' kull wieħed waħda minna. Fid-dlama aħna nixxenqu għad-dawl, fid-dlamijiet tal-mewt nixxenqu għall-ħajja. Fost ħafna tiġrib, ejra u mibeda, nixxenqu għall-grazzja tal-imħabba. Illum twildinna tifel li jiġbor fih dan kollu, għax il-liġi ingħatatilna permezz ta' Mosè, imma l-grazzja u l-verità seħħu permezz ta' Ġesu Kristu. Ngħixu f'ambjent u f'dinja fejn il-kelma fake saret kelma ta' kuljum. Fake news. Fake kollox. Qegħdin ngħixu f'ambjent fejn l-imħabba hija banalizzata. L-imħabba tixtriha, tbieħha. Imma permezz ta' Ġesu Kristu magħmul bniedem li jistgħu nħarsu lejh tarbija fil-maxtura ta' Betlem, l-imħabba u l-verità seħħu. Imħabba u verità ta' vera. Kemm hi proposta sabiħa. Li Alla li ħalaqna fi ġbija tiegħu u għalhekk ħalaqna kapaċi nħobbu għax hu l-imħabba. Jiġi fostna wieħed minna biex jerġa' iġedded fina dik iġbija li aħna konna ridna, ċappasna, tappanna bl-egoizmi, bil-mibedi, bl-ejriet tagħna. Għalhekk Ġesu jiġi dawl jiddi fid-dlam. Għalhekk l-insara mal-ewwel fehmu li dawn il-jiem meta x-xemx terġa' tibda tieħu f'idejha l-jum u l-jum jibda jitwal bil-mod il-mod. Meta s-soċjetà tal-ewwel sekli kienet tiċċelebra il-festa tax-xemx li qatt ma tintrebaħ, is-sol Invictus, kien il-jum, dan il-jum, l-aqwa jum li fih jiċċelebraw Kristu li huwa id-dawl tal-bnedmin. Id-dawl jiddi fid-dlam u d-dlam ma jelbux. Imma fil-Vanġelu li għadna kemm smajna, hemm nota ta' realiżmu trement li nixtieq nirriflettu ftit fuq għallum f'dan il-jum tal-miliet.
Kien fid-dinja, id-dinja saret bih, qed jitkellem għall-liben ta' Alla. Imma d-dinja ma għarfitux. Ġie f'daru u niesu ma laqgħuhx. San Ġwan qed jispjega li l-imħabba ta' Alla hija mħabba li tippromuovi u tirrispetta il-libertà tal-ħlejqa tiegħu. Mingħajr din il-libertà, l-imħabba tagħna hija wkoll fejk. U dan huwa il-paradoss, dan huwa il-misteru kbir li Alla u joħloqna bil-kapaċità li ngħidulu iva, imma wkoll li ngħidulu le. U Alla ħares ma kienx hekk. Għax kieku ma kienx hekk, l-imħabba tagħna kienet tkun imħabba ta' bil-fors. Alla jixtieqha imħabba sabiħa, imħabba ta' vera, imħabba libera. Fl-ittra apostolika sabiħa dwar San Giuseppe li l-Papa Franġisku nieda u tagħna fit-8 ta' Diċembru li għadda jitkellem fuq dan l-atteġġjament f'Alla. Iħares lejn Giuseppe li Alla għażlu biex ikun il-missier putattiv, legali ta' ibnu magħmul bniedem bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. U jfakkar li tradizzjoni kostanti tal-komunità nisranija issejjaħ lil San Giuseppe bħala Kastissimo. Xi tfisser? Xi jfisser dan it-titlu? Li San Giuseppe huwa mill-iżjed kast. Il-Papa jgħid mhijiex biss indikazzjoni affettiva, imma il-ġabra ta' mġiba li tesprimi il-maqlub ta' pussess. Il-kastità hija l-libertà mill-pussess f'kull qasam tal-ħajja. L-imħabba hija tassew imħabba biss meta hija safja. L-imħabba li trid tippossedi fl-aħħar issir dejjem perikoluża, tjassar, tifka, tnikket. U l-Papa jgħid xi ħaġa straordinarja. Alla nnifsu ħabb lill-bniedem b'imħabba safja. Ħallih liberu anke li jiżbalja u jaħodha kontrih. Il-loġika tal-imħabba dejjem loġika tal-libertà. Alla u jirrispetta l-libertà tiegħi u tiegħek. Ma jixtieqniex li ninfirdu minnu, bagħat il-libnu biex iġeddet fina dak l-għaġġ għall-imħabba vera. Imma llum iridu nifirħu ta' dan id-don u ta' din ir-responsabilità. Quddiem it-tarbija ta' Betlem li tfakkarna fil-fraġilità, fid-djufija, fid-dipendenza totali minna. Aħna qegħdin nirċievu stedina partikolari. Tħobbniex bil-fors, jew għax tibża minni. Ħobbni għax lien l-imħabba vera. Tkun skjaf tiegħi, titwerwirx minni. Il-ħarsa u tmellisa tiegħi jagħmluk ħielsa tas-sew. U din l-esperjenza li tmiss il-qalb u tħeġġiġha b'imħabba vera hija l-ikbar awgurju li nistgħu nagħtu lil xulxin
fil-miliet. Illum waqt li nistqarru l-fidi tagħna nieqfu biex naduraw dan il-misteru kbir li qegħdin niċċelebraw u f'mument nistedinkom tagħmlu qatt ta' adorazzjoni waqt li jiena ninżel arkubtejja f'isimkom nadura il-misteru tal-iben ta' Alla magħmul bniedem. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina, bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuħ, u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza, u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier, u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin, u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben, li hu meqjum mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-iben u li tkellem f'fomm il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar mudija waħda għal maħfra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti eżiż, ejjew naqdu leħinna mal-għana tal-anġli, infaħru l-fedeltà ta' Alla u nitolbuh jagħtina grazzja u salvazzjoni. Nitolbu għal Papa Franġisku u Alla missier tal-Verb magħmul bniedem ħarsu sħiħ fil-fidi, ħeġġeġ fih it-tama u libsu bl-imħabba. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal mexxejja tal-ġnus u għall laqdiet internazzjonali. U Alla missier il-Prinċep tal-Paċi, żommhom sħaħ fil-qadi tal-popli, kebbes fihom ix-xewqa għal ġid veru u mexxihom biex jibnu dinja iktar ġusta. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għat-tfal kollha tad-dinja. O Alla, missier it-tarbija ta' Betlem, eħlishom minn kull forma ta' vjolenza, kebbes fihom il-ferħ tal-ħajja u sieħeb l-iżvilupp tagħhom bil-qdusija u bil-erf. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal vokazzjonijiet insara. O Alla, missier il-qassis il-kbir Etern, sejja ħafna żgħażagħ għal ħajja saċerdotali u reliġjuża u għaż-żwieġ nisrani. Kattar fihom imħabba għall-Evanġelju u xettel fihom il-koll xewqa kbira biex jagħtu ħajjithom fil-qadi bl-imħabba. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-foqra u l-batuti. O Alla, missier ix-xemx li deret fid-dlamijiet, sabbarhom bil-preżenza tiegħek, iftħilhom il-bibien tal-ħajja u mlihom bil-providenza tiegħek. Nitolbu.
Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina l-koll. O Alla missier liben li ħen u jader. Għat is-saħħa l-morda. Kun il-qawwa u l-imħabba ta' dawk li jgħinuhom. Aqqat l-familji u għat ilirna l-koll ħnina u modrija biex namlu l-ġid l-kulħadd. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier l-kelma tiegħek hija għal dejjem u tipprovdi lil kulħadd fi ħtiġijietu. Il-qatt tifħir u t-talba tagħna u seħibna fis-salvazzjoni li deritilna llum fl-iben tiegħek magħmul bniedem li għajxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej din l-offerta li qegħdin nagħmlulek fil-festa solenni tal-lum. Bija int warrabta l-kollox il-kollha tiegħek minn fuqna u rġajt ħabbibtna miegħek. U bija wkoll aħna natuk qima perfetta bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Lilu għalkemm bħala Alla ma nistgħux narawh, rajnih fostna bħala bniedem fil-misteru qaddis tal-inkarnazzjoni u mnissel minnek qabel kull żmien bħala bniedem kellu bidu fi żmien biex fih innifsu jerġa' jwaqqaf kull ma ġarraf, iġedded u jsaħħaħ il-ħolqien kollu u jreġġana lura mit-triq tat-telfien u jmexxina
lejn is-sema. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha, aħna wkoll infaħruk u b'feħ kbir intennulek. Għaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dussija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati, ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi, reġerat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqatna
b'ġisem wieħed lilna li nħosem mill-ġisem qoddim ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismu wieħed jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubitna palma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieb u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-Apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħi dnubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejha.
innejdu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għamelu Alla ħanin lis-Salvatur tad-dinja imwielet illum bħalma għamilna ulied tiegħek hekk ukoll jagħtina l-ħajja ta' dejjem u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Missirna fi Kristu Charles għal grazzja ta' Alla u tas-sedi apostolika f'isem il-Papa Franġisku jagħti lil kull min jinsab hawn li hu niedem u qerru tqarben il-barka apostolika bl-indulġenza plenarja. Itolbu għalhekk lil Papa Dusija tiegħu il-Papa Franġisku għall-Arċisqof tagħna u għal-Omna l-Knisja Mqazza u fitxu li timxu dejjem f'xirka sħiħa magħha b'ħajja qaddisa. Il-mulej magħkom. Baxxu raskom biex tirċievu l-barka ta' Alla. Il-mulej Alla ħanin li jista' kollox jagħtikom l-indulċenza u l-maħfra tal-nubietkom. Intom rawmu fikom ix-xewqa vera għal konverżjoni sinċira, għal qalb dejjem niedma, għal ħajja iktar qaddisa u għal perseveranza sal-aħħar fl-emejjel tajba. Amen. Ikun imbirek isem il-mulej. Min issa u għaldejjem. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Jagħmel is-sema u l-ard. Bl-interċessjoni tal-Apostli San Pietru u San Pawl. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Ite